Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jikkonferma kif dawk li fl-aħħar xhur ippruvaw ipinġu stampa sewda fuq il-ħabs, speċjalment l-Oppożizzjoni Nazzjonalista, ma kellhomx raġun. Kien b'dan il-mod skiet li ma' One News il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri aċċenna r-rapport pożittiv tal-Awditur Ġenerali dwar il-ħabs. F'dan ir-rapport li fil-fatt ħareġ l-4 filgħaxija, l-Awditur Ġenerali nnota l-organizzazzjoni u ż-żamma tal-indafa fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fost ħafna iktar affarijiet l-Awditur innota wkoll it-tnaqqis konsiderevoli tal-abbuż ta' droga fil-ħabs u titjib notevoli fl-infrastruttura tal-ħabs. Dwar dan ir-rapport, il-Ministru Byron Camilleri għalhekk. Ir-rapport jelenka diversi oqsma li sar titjib konsiderevoli fl-aħħar snin. Qabel xejn is-sigurtà nuqqas ta' droga fil-post, il-fatt li żdiedu numru kbir ta' professjonisti, il-qasam mediku li sar anka Medical Center li ġew anka introdotti numru ta' ħaddiema fil-qasam soċjali u anka mediku ġewwa l-faċilità sabiex jassistu lill-priġunieri. Madankollu l-Ministru ma waqafx hawnhekk hekk kif spjega li dan ir-rapport fil-waqt li hu tajjeb m'għandux itellef il-ħidma kontinwa favur aktar titjib fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dan ma jfissirx illi m'għandniex inkomplu naħdmu. U allura l-impenn tagħna huwa li fil-waqt li nkomplu nibnu fuq l-ordni illi llum hemm, speċjalment ikkumparat mal-ġungla li kien hemm fi żmien il-Partit Nazzjonalista, illi nkomplu nieħdu deċiżjonijiet u miżuri illi nkomplu ntejbu fir-reabilitazzjoni u nkomplu nagħmlu il-post li jkun wieħed aħjar.